Fi kliem il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, it-tieni skandlu li fehem involuta Amanda Muscat huwa ibbażat fuq rapporti fil-gazzetti. Sissa huma rapporti fuq il-gazzetti, nifhem eventwalment il-persuna konċernata irid jitkellem u jiddefendi ruħu. Ma ċaħdiċ. Fuq il-fatti. Il-mara tiegħu ma ċaħdiċ għalhekk qed. Però żgur mhux stalija li nikkummenta fuq dawn l-affarijiet. Ħareġ hemm barra li ħadd 50,000 bħala kickback. Ħadd tagħmel apoloġija? Kuna paċenzja. Jiena llum persuna. Ma din mhux ħaġa ta' le mhux ħaġa tad-daħħal dawn flus il-poplu. Sat qed nagħmel xogħol tiegħi privat tiegħi ħuna paċenzja u. Imma Paċenzja jekk tidu kafe nagħmilulna. Il-Ministru għadda dawn ir-rimarki fil-jum li fih faqqa dan il-kasserju fejn fondi pubbliċi allegatament għaddew b'tixħim għand il-mara ta' Clayton Bartolo. Il-flus kienu parti minn deal li għamlet l-MTA, awtorità li kienet taqa' taħt l-istess Bartolo. Sa issa ħadd mill-MTA għadu ma ċaħad dawn l-allegazzjonijiet serji fil-waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija għadu maħa ebda azzjoni. Intant barra l-Parlament evidenti l-pressjoni li dan il-każ qed jitfa' fuq il-Kabinet. Bis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul ma jweġibx id-domandi ta' Net News u jinħaba wara dak li qal il-Prim-Ministru. Mill-aħħar li kellimtek ħarġet tal-50,000. Kif tistgħu tkunu kredibbli wara li qabistu għalihom? Ħafna fil-kommenti tiegħu lill-medja, indirizza l-medja dal-għodu u m'għandix iktar xi nżid, grazzi. Apparti l-aħħar skandlu ta' Amanda Muscat hemm ukoll l-ewwel każ li għadu pendenti fejn il-mara ta' Clayton Bartolo tħallset għal konsulenza li qatt ma tat lill-Ministeru ta' Għawdex. Għalkemm sa issa il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lil Clint Camilleri kif iddefendiet ukoll Alison Zerafa Civelli. Inti taħseb li il-Ministru Clint Camilleri għandu jibqa' fejnu? Tkellem ċar sew il-Prim Ministru kemm fl-ewwel ċirkostanza fl-ewwel istant u llum il-ġurnata fejn għandna realtajiet ġodda allura l-Prim Ministru. Ġifieri taqbel li hemm il-Ministru Camilleri. Kummenti tiegħu iva naqbel mal-Prim Ministru. Bħal Clayton Bartolo anke Clint Camilleri kien instab ħati li kiser l-etika u l-standards fil-ħajja pubblika.